L-għada li Tony Bezzina nqabad li rrid jibni villa f'żona ODZ u qal li kull ma rrid jagħmel kien li jirrestawra xi bini dilapitat, One News jista' jippubblika l-pjanti infassla minnu u li jikkonfermaw b'mod ċar dettalji żvelati mill-kulħadd fil-ħarġa tal-ħadd. F'post protett taħt l-imdina, Tony Bezzina rrid post lussuż bil-kumditajiet kollha u ma ta' ebda każ li bħala wieħed mill-awturi tar-rapport tal-ambjent tal-Partit Nazzjonalista kien qal li ODZ is ODZ. Il-pjanti ta' kif in l-artist saw ta' kif inhu propost li timbena juru b'mod ċar li dak propost minn Bezzina kien se jżid sew il-medda ta' art imbabsa mill-iżvilupp. Kif jgħidu dawk midħla tal-ippjanar, l-iżvilupp propost u mfassal minn Tony Bezzina għandu footprint ikbar minn dak li hemm bħalissa u għalhekk kien meqjus bħala ambjentalment inaċċettabbli. Għax fard protetta Tony Bezzina rid basement u solar bil-kumditajiet kollha, sansitra pixxina wkoll. Fuq kollox fir-residenza bil-veduta tal-imdina, il-Perit Bezzina applika biex jagħmel 3 kmamar tas-sodda u 3 tal-banju. Rid studju, living room, kamra tal-pranzu u anki kċina. Kif juru l-pjanti li qed nippubblikaw kellu f'moħħu wkoll li jagħmel washroom u lift biex ikun jista' jinżel u jitla fis-solar ta' taħt l-art b'kumdità. Għax minn barra li rrid idaħħal il-karozzi hemm rid ukoll kantina għall-inbit u store fost oħrajn. Biex iżomm mal-irdos rrid ukoll fireplace. Iżda l-ħadd il-ħsieb tiegħu inkixef u kien wara dan li qal li se jirtira l-applikazzjoni li ħema fl-istess ħin li kiteb id-dokument tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent.